biex jibda risa u x-xemx tejb wara l-oljiet. Ġol punent tal-gżira u ċija jitwi leħen għal-biskiet. Jgħid li darba f'jum ta' Ġunju xebbat wajba mill-laqlin ta' Marija l-leħen ħelu semet ferħ tal-qaddisin. Ersa qrib xbejba bla biża kienu tlong l-ewwel kelmiet. Fġieħ kemm ġismi dam fil-qabar ave ejda l-tlet darbiet. Karmni xbejba broda fuqa b'qima kbira u bil-qalb wetqet l-amar li natala u bdiet tissen flok it-talb. Dik in-naħra ta' kappella kibret sew minn dak il-jum. Saret hemm santwarju mqaddes fejn tinġema' n-nies kuljum. U Marija min ġo sema grazzi sawa u barkiet fuq l-Awċin u l-Maltin kollha kemm itulu żminijiet. Fuq l-Awċin u l-Maltin kollha kemm itulu żminijiet.
Ara Sabier, ara Sabier. xem jam qarbi. Ġejtu tittantawni? Ġejna biex tgħidilna storja bħas-soltu. Ilek ma tgħidilna waħda nan. Intom erari xriftu l-hawn dal-aħħar? Fakot, Ma tafx li dawn iż-żmenijiet ix-xogħol tal-li jkun fl-aqwa tiegħu nan. Ridna nagħtu daqqatit lil tagħna wkoll. Taf int kemm ikunu mħabbtin. Bravi, bravi. Sewa tagħmlu wara lill-ġenituri tagħkom għejnuhom kemm tifilħu. Għax dak kull ma jagħmlu għalikom jagħmluh. Ftemna? Għejnuhom. Barra minn hekk, ridna nlaħqu wkoll max-xogħol tal-iskola. Ix-xahar ta' Ġunju huwa xahar tal-eżamijiet. Għandkom raġun, għandkom raġun. L-iskola ma ħabtitlix ma moħħi. Għax jien dej ftejt morta f'ħajtej. Nam, mhux aħjar tibda l-istorja għax il-ħin għaddej ġmielu. Ejja, ħanedilkom. Ejja, imxu mi hawnhekk, tara imxu. Ejja, ara tweġġa, moħħok. Ejja, dama ta' xempejnu, ejja. امشي امشي انا عم اعمل ايه هنيجي فين اي محترم ايوه بالموت حل حنمشي فوق دوبي وش تبطل امشي شوي امشي Mela, ara tfal, jena s-soltu nejdilkom xi ħrafa, storja inventata ġifiri. Issa illum se nejdilkom storja vera, storja li ġrat ta' milħaq. Xi storja ta' tgħidilna mela? Dal-waqt kun taf. Ara, ħalli nara ta' fux. Illum x'festa hi? Illum il-festa tal-Madonna ta' Pinu. Bravu. Illum 22 ta' Ġunju u bosta snin ilu f'dawn l-inħawi ġrat waħda kbira, xi ħaġa kbira u għażiża għall-Gżejjer tagħna. Ħannara min jafx jgħidli x'kienet dik. Il-Madonna kelmet il-Karmni Grima. Brava ċkejkna, brava. Ara, ħanejdilkom l-istorja kollha, isimgħu. Fost il-ħafna kappelli illi għaw mxerdin mal-kampanja u ċija, kien hemm waħda ċkejkna id-dedikata lil-Madonna imtella s-sema. Issa, kienet is-sejħ tal-ġentili. U mal-medda ta' żmien dawn il-kappelli, naturalment, kollha ġarfu. U dik il-kappella ċkejkna tal-Madonna għal naqra ma messitix l-istess xorti, għal naqra. Infatti darba minnhom kienet wara il-vista pastorali. Kienet ġiet ipprofanata u kellha tispiċċa darba għal dejjem. Iżda għal xi raġuni jew oħra din il-qerda ma seħħitx. Skont it-tradizzjoni in-nies tal-Arb jirrakkuntaw li darba Għadwi, b'saġaj għalina l-lum Ta' bil-ħaq, ek qed ngħid jien, minn 5 ħaddiema sfajna 2 biss. Nej, u sar minnu sħabna? Grabello Ġannej morda. Pawlo kellu bżonn imur sa Malta San Saltru. Murġibna ħottu għad il-kappella? Aħna issa nibdew. U sefen naslu.
Wara kollox. X'fett li l-om iridu jġarfuha? U din għodda nizlet wens minn tixtara. Imma ngħid jien, ma setewx saru la ftit tiswijiet biss. Tajt li qalbi li ħadd ma kien hemm min iħallas wens. Ħaġa oħra biex iż-żumma trid il-flus ukoll. Kos kollox bil-flus fid-dinja. Intant wens, inti issa morħut li għandek fuq il-kerettun, sadattant jiena nitla fuq il-bejt. Intant wens, aħjar midduqna u nibdew ħanamlu xi ħaġa. Nawwel il-baqgħum. Għax ma nibdewx, ma nispiċċawx. Aħjar nagħtu l-koptew. Ħaj, ma madonna se tisma'! Xeġrolok, ma'allim, xeġrolok! Xeġrolok, xeġrolok! Poġġu, poġġu! Xeġrolok, Madonna se tisma' ħarisni. Dan u li jedej kien sinjal li dak il-post għaddejs ma kellux jiġi meqrud. Infatti, ħadd iktar ma prova jerġa' jwaqqa dik il-kappella. Imbagħad ġara nagħmel. Imbagħad għadda żmien u feġġ ċertu Pinu Gawċi li min jeddu offra li ħallat l-ispejjeż biex terġa' tinbena il-kappella. F'xi qisu 6 snin hekk kif għaddew 6 snin, ma wara 6 snin isa il-kappella l-Knisja xkejkna reġgħet inbniet, u tellaw l-artal tal-ġebel, xtraw il-ħwejjeġ ukoll li jkollhom bżonn għal funzjonijiet, u ġiem qiegħed ukoll il-kwadru tal-Madonna imtella s-sema. Dak li minnu l-Madonna kelmet il-Karmni Grima? Daku, u kien Pinu Gawċi ukoll ħareġ il-flus għal dak il-kwadru. Kun nhar ta' Sebt, Pinu kien nhar ta' fil-festi, kien jiexel il-lampa ta' żejt, Mbagħad fil-15 ta' Wissu kien jara li ssir il-qoddisa fil-post tiġi ċelebrata l-qoddisa fil-15 ta' Wissu. Pinu kien jħossib il-kappella? U baqa jagħmel aktar ma miet? Imbagħad min kien jħossibha? Imbagħad l-armla tiegħu. U qatt iżjed ma ġiet profanata? Reġgħet ġiet profanata xi ftit snin wara. Iżda l-Madonna bagħtet 2 min-nies biex iħallsu għal bini mill-ġdid tal-Knisja.
U barra minn dawk it-tnejn il-Madonna wkoll ħadet ħsieb tibgħat benefatturi oħra illi l-kappella salvawa mill-ħerba li kienet kontinwament teddida. Tassew li l-Madonna qatt ma ridet li dik il-kappella tagħha tiġġarraf? Verismu, tassew. Għaliex il-kappella l-oħra kollha qerdu setejt, kollha nqerdu, iżda dik il-kappella baqgħet wieqfa. Dik dejjem baqgħet wieqfa. X'ġara iżjed nagħm? Wara dan il-taqlib kollu, wara dan iż-żmien ta' dawl u dlam li donlhom saru ħaġa waħda, imbagħad tal-kappella ċkejkna ta' Tapinu. Wasal żmien ta' dawl qawwi, ta' dawl kbir, li kellu jibqa' jixel għal dejjem bla qatt ma jintefa'. X'kien dan id-dawl? Dak id-dawl ħanajdlek x'kien fejn. Dak id-dawl kien it-2 ta' frar tas-sena 1838. X'isem trid tagħti lit-tarbija tiegħek, Tumas? Carmela, sora ċopriet. U inti dun Giuseppe bħala parinu tagħha. Giuseppa. U inti Marija. Grazzja. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Carmela, Giuseppa, Grazia, ego ti accipit. Carmela, Giuseppa, Grazia, ego ti battizzo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Carmeli kienet iż-żejra fost 5 uliet. Kienu jgħixu f'tar fir-raħal tal-Arb, f'dar mibnija l-antika. Il-biċċa kbira minna imqawel u bitħal bejjem u xi orfa wkoll għal ħażna tal-ġwies. In-naħa t'isfel kellhom ukoll mitħna li titħan il-qamħ. Il-kmamar tas-solar ta' fuq kellhom twieqi arjużi jagħtu għall-orjiet ta' Mar u ta' Ġordan. U wkoll għas-santwarju qadim ta' Pinu u l-Baħar Kaħlani fil-bogħod. Min jaf kemm kienet tifla bila għal Carmeli nan. Żożija ta' Carmeli kienet tixbaħ lil dik tal-uliet l-oħra tal-bdiewa Għawċejn tas-seklu ieħor. It-talb kellu parti importanti mill-ħin tal-ġurnata.
il-qoddisa ta' kull filgħodu ma kienet tonqos qatt. Ir-reċita tar-Rużarju dik imbagħad dik kienet tala il-ħidma tal-jum. Mill-bqija, Karmni kienet tagħti daqqatit lill-ġenituri tagħha u lil-ħuta fil-ġbir tal-ħaxix, il-ħsat u f'xogħol ieħor tar-raba. Jew inkella tindokra xi merħla żgħira ta' naċ jew mos li kienu jiraw fl-għalieqi. Mela kienet biżla mhux ħażin Karmni nan. Barra minn hekk, kienet tgħin ukoll fit-tindif tad-dar, fil-ħasil tal-ħwejjeġ, fil-ġar tal-ilma minn xibejr u fit-tisjir tal-ikel. Karmni kienet talmet ukoll il-ħijata, kienet taf taħdem il-bizzilla kif ukoll xi ħaġa żgħira tar-rakmu. Kelli bżonn naf nagħmel dan l-affarijiet kollha jien. F'din il-ħajja umli u moħbija, imżewqa bix-xogħol u bit-talb, Karmni għaddiet l-ewwel parti ta' ħajjita sakemm laħqet l-età ta' 45 sena, meta għodwa waħda Ejja, ejja. Ejja llum, għax qabel sen oħra ma tkunx tista' terġa' tiġi tarani.
Ejt 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li ġismi dam fil-qabar. Slim dik Marija, il-grazzja mimlija, Sinjur miegħek, birk inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina u ġimbin, issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija, il-grazzja mimlija. Wara li Karmni temmet tgħid it-3 Ave Marijiet b'ħeġġa u devozzjoni kbira, reġgħet lura lejn dara u matul sena sħiħa ma kellix okkażjoni li terġa' tmur lura lejn dawk li nħawet tas-santwarju. Dak li ġara f'dak il-jum Karmni żammitu sigriet sakemm madwar sentejn wara iltaqet ma' Franġisk Portelli mir-raħal tal-Arp ukoll. U billi kienet tafu bħala żagħżugħ moti għal ħajja ta' qdusija, tħajret tafdalu s-sigriet tagħha. Franġisk, għandi bżonn ninkellmek. Isma' Karm, inti ċertament dak li qed lejk. Forsi taħseb li qed nivvintawx, jew li moħħi beda jmur. Le, xejn minn dan, taf għax qed ngħidlek hekk. Għaliex? Għax biex tridni ngħidlek. Jiena wkoll smajt xi ħaġa mhux tas-soltu f'dik il-kappella. Xi smajt, Franġisk? Għal madwar 6 darbiet smajt il-leħen tal-Madonna li jirrekmandat li d-devozzjoni lejn il-pjada l-moħbija tal-iben divin tagħha. Dik il-pjada li kien ġarrab bit-toqgħod tas-salim waqt li kien dira l-Kalvarju. Franġisk, il-Madonna żgur li tiċċaġa minna. Hekk nistħajjel min ukoll. Isma' Karm, inti kontent li xi ħadd dak li ġralek. Għal sentens sħaħ fumi baqa' midbrok. Issa qed nilbis lilek. Sewwa għamilt żammet kollox mistuq bħali. Imma issa, fissibni ngħid lil Dun Anton, id-direttur spiritwali tiegħi. Tajjeb tagħmel tgħid lil Dun Anton, għidlu bil-ġrajja kollha. Dan żgur li jgħinek, anzi imexxik bil-għaqal. Intom Franġisk, u ma kif ngħid? Mhux ħażin żejjed issa. Għal-bidu jiena u ħuti konna qtajna qalbna minna. Imbagħad għamilna wiegħda lill-Madonna. Illi jekk tfieq, indemmlu nandier quddiem ix-xbija tagħha. U nżommu mhux jew. Kull meta jkollna żżejt ħaġa tal-iskantament mill-għada ommi btiġġejja l-aħjar. U f'Ottubru li għadda għamet mis-solta. Issa Alla jbereka. Għandek raġun Franġisk. Għajt miġbut lejn il-kappella ta' Pino? Isma' Karm, il-bieraħ xtrajt żewġ gandieri u tvarja għall-artar taf kemm xjarqowx. Melu sanżażnu fil-festa tal-Annunzjata. Għal qed tfakkarni, tinsix tgħid lil dawk illi soltu jinġabru magħna biex nitolbu fil-festa tal-Madonna? Ħalli f'idejja Franġisk. Isma' Karm, issa qed isir il-ħin u għandi bżonn immur għax għandi ħafna x'nagħmel. L-għodba tajba Karm. L-għodba tajba Franġisk. Fġeħ il-pjuga l-moħbija, s-sirna li jinti mis-smawiet jitqaddu s-ismi, t-sat nadek, ikoll li t-rġenti kif s-sama fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrinna d-bijtna bħalma naħfrin n-noħati għalina, la daħni x'tiġrib, iżdeħlisna mid-denni għamna. Slim għalik Marija, grazzja għalija, s-sidjur miegħek, mirkinti fost in-nisa, mbirek bil-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina b'ġimbin,
issa fis-sija tal-mewt nagħmel. Glorja missier li ben lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem amen. Bib illum iltqajna bħas-soltu jiena u Franġisk biex niċċelebraw il-festa tal-Nunzjota. Sa nibdew mill-Kurunella. Sem tal-Missier, Sima li kux bibam qazza, jena offerta nad-nedmi, jena offerta l-anġli kollha għax għawkil tal-laħanin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija Sinjur miegħek, imbirkit tħoss in-nisa imbirk il-frott u ġuftijiet. Kif ninsobu b'qima kbira f'riġlen tiegħek mixfuta, iġbed lejk il-moħħna r-ruħna, ħallihom mhux mal-art marbuta. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija Sinjur miegħek, imbirkit tħoss in-nisa imbirk il-frott u ġuftijiet. Malta għawdix gżejjer tijak, inti bozza li nomħtar, sabiex minnom jinatalek, laqwa ġieħ ta' fuq din għal-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott u ġuftijiet. Issa nkantaw l-innu tal-Madonna. Odwa waħda Karmni marret għand Don Anton biex tgħidlu bil-ġrajja li kienet għaddiet minna xi sentejn qabel. Minu Don Anton, safer? Bejn Don Anton kien saċerdot minn Rabat, kien studjow soħabreki, niftakar kien kappellan tal-Isptar ċentrali u kien ukoll professur tal-filosofija fis-seminarju ta' Għawdex. Mela kien bravu? Kien bravu ta' bilħaq. Kien iħobb imur ta' spessant Karmni. Difatti fid-dar tagħha kellu kamra fejn kien joqgħod jikteb l-artikli għal-folju li kien joħroġ. U kienet toqgħod titkellem miegħu? U huma fil-laqgħat tagħhom kienu jagħtu qima lil Ġesu u lil Madonna, lil Ġesu u lil Madonna. U barra minn dan, Karmni kienet imbagħad toqgħod tirrakkontalu lil Don Anton il-viżjonijiet li kien ikollha.
Viżjonijiet, x'inhuma saver? Viżjonijiet binti huma deriet. Għax Karmni kien ikollha ħafna deriet, daqqa kienet iżżura l-Madonna, xi drabi oħra ġesu innifsu. Niftakar darba waħda minnhom kien l-ewwel ta' Wissu tal-1915. Karmni kienet qalet lil Don Anton li l-ġurnata ta' qabel kien ir-rieħ. U għall-ewwel beżgħet toħroġ fuq dak iċ-ċangar li hemm qudiem id-dar tagħhom biex tmur fil-kappella ta' Pinu. Imma imbagħad rebħet din il-biża' u telqet. X'ħin kienet fuq iċ-ċint deri la Ġesu. Mexa ma' ġemba fil-għalqa u offrila spaltu biex iżżomm miegħu u ma taqax. Hu tarawha miexja fuq iċ-ċangar u beżgħu li se taqa'. Meta waslet lura d-dar ċanfruha, imma hi qaltilhom li kien hemm u jieħu ħsieba. Kemm kien iħobba Ġesu lil Karmni nan? Iħobba ta' bilħaq. Darb'oħra kien l-ewwel ta' Settembru tas-sena 1918. Karmni kienet tila t-taraġġ tad-dar tagħha u ħassitha jiena ħafna. F'daqqa waħda Ġesu derila fras it-taraġġ u niżel jagħtiha l-għajnuna li kienet teħtieġ. Min jaf kemm kienet tħoss qalba ferħana? Barra minn dawn il-viżjonijiet ta' Ġesu u Marija, Karmni ġieli rat ukoll l-anġli u xi qaddisejn. Imma nan, tgħid veru li Karmni kien ikollha dawn id-deriet? X'inti tgħid, Pin? M'intix qed taħseb li Karmni qalet dan kollu miżnieda? Hekk ukoll ġralu Don Anton, id-direttur spiritwali ta' Karmni, kien jgħaddilu minn moħħu li seta kien x-xitan li jieħu forma ta' Kristu tal-qaddisejn biex jaqarraq bija. Għalhekk biex iċċara d-dubji tiegħu kitab lil wieħed saċerdot Taljan. Qallu b'dak li kienet tara Karmni u talbu il-parir tiegħu. Don Anton, jidher imbikka u mdejjaq. Tiftakar Karl, meta ktibna dik litra lil Durrotolo? Biex nitolbu il-parir tiegħu fuq id-deret li kelli, u x'tassew? Ekku, illum irċivejt minn għandu. Tassew? X'qallek? Serraħ rasek, għax aħbar tajba għandi għali. Ejdli. Durrotolo għalli li skont l-opinjoni tiegħu dawn il-viżjonijiet huma autentiċi.
Iġifieri ġejjin minn Alla. Ek qal Don Anton. Nizzuħħar l-Alla. Żied jgħidlek ukoll li din hi grazzja li Alla tar mingħajr mertu tiegħek. Grazzja jew xorti li tista' tingħata wkoll ir-ruħ midimba. Għal daqstant wieħed m'għandux għax jintefaħ bih innifsu għal opri bħal dawn, imma jeħtieġ ħafna umiltà. Kif inedinnan li minn kappella xkejkna is-santwarju ta' Pinu kellu jinbidel fi knisja kbira? ħafna minn dawk li kienu jżuru l-kappella l-qadima, meta rawa hekk żgħira, kienu jixtiequ li kien hemm knisja oħra u isbaħ. Hekk ukoll kienet tixtieq Karmli. Wara riflessjoni fit-tul, l-Isqof Kamilleri ħa deċiżjoni li tinbena knisja ġdida. Madankollu, it-tfixkil li nqala kien tant kbir li kellhom jgħaddu 30 sena biex tibda tinbena. 30 sena? Daqshekk binti. Infatti l-ewwel ġebla tqiegħdet quddiem folla kbira ta' nies fit-30 ta' Mejju tas-sena 1920. Meta l-Awċin u l-Maltin bdew jaraw ix-xogħol tal-bini miexi il-qudiem, baqtaw bil-ġenerożità l-għajnuna tagħhom. U meta tlestiet nan? Il-Knisja l-ġdida kienet lesta mill-bini kollu fit-8 ta' Mejju tas-sena 1936. Karmli rata l-esta saver. Le binti, Karmni ma kelliex ix-xorti tara l-esta. Infatti nar labsi jiġifieri fil-25 ta' Mejju tas-sena 1922 mietet. Mela rad biss il-bidu tagħha. Il-ħajja ta' Karmni Grima kienet ħajja twila ta' aktar minn 80 sena. Iżda l-aħħar 15-il ġurnata kienet mitfowa f'qiegħ ta' sodda iġġarrab bis-sabar il-marda li kellha u t-telqa tax-xaħija. Kien jidher li l-ħajja tagħha kienet qed tintafa' bil-mod il-mod. U lejlet il-festa tal-Labsi hija bdiet l-agonija tagħha. Dom fjutkom. Miskina Karmni.
Accipe soror viatcum Domine nostre Iesu Christe, que perducat te ad vitam aeternam. Gesù, Giuseppe, Maria. Min jax furar kalla nan. Kella funeral kbir u sabiħ.
kien sar fil-Knisja tal-Arb u fih ħasem il-poplu kollu tar-raħal. Kif ukoll xi nies oħra wkoll minn imkien differenti ta' Għawdex. Imbagħad difnuha ta' Pinu, saver. Le, ara, ejja ħalli ngħidilkom jiena fejn, ejja, imxu ħalli nurikom minn fejn, minn hawnhekk ma se nitkellem. Imxu daqsxejn. Moħħok hemm, ara ta'. Imxu bil imxu. Ejja. L-ewwel il-katavru tagħha difnuh fil-Knisja tal-Arb taħt il-paviment tal-Knisja tal-Arb, kif kienet id-drawa dakinhar. Imbagħad xi 10 snin wara il-fdal tagħha ġabuh minn hemmhekk mill-Knisja tal-Arb. Ġew minn din it-triq ara fejn qegħdin aħna bħalissa u poġġew fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu u lila poġġewha fil-kappella tal-Kunċizzjoni fejn hemm mitfun ukoll Franġesk Portelli. Xi doqqolni pennan. Jidher li llum jum id-dera min jaf kemm jiġu nies illum ta' Pinu. Llum ruħa qalbi jiġu minn kull rokna ta' Għawdex u jiġu wkoll anke minn Malta. Isma' intom għadkom ma mortux. Immorru l-lejla għall-qudiesa tal-Isqof. Bravi. Ara isma' ma tonqsux tafux. Ħobbuha lill-Madonna ta' Pinu għax dik tagħna, issa tħobbuha. Nan, din is-sena l-iskola tal-ilna poezija sabiħa ħafna fis-santwarju ta' Pinu. Titlejlek biċċa minna. Isbaħt, mela, le. Ara jiena fuq is-santwarju ta' Pinu qatt ma nixba nisma'. Ejdlek. Mela ismaħħa. Is-santwarju ta' Pinu sar issa għajn li tnixxi kuljum bla waqfien. Il-masafi ta' grazzi ta' ħniena illi bħala ma deret imkien. U daw kollha li jduqu dal-ilma u għallena jarġawlek mill-ġdid. Jiġu jroddu kull ħajr il-Marija li bil-ferħ sawbet fuqhom il-ġid. Din id-dwejra sidna tas-sema tilqa' fija min jiġi bil-qalb sabiex jgħaddi fiċin bot mill-ħamba u jinġabar fis-sikta, fit-talb. Min jaf xena, xi sliem, balzmu jfewwaħ, faraġġ ħlejju waqtiet ta' mistrieħ. Xmewġa, ziffa ta' tama qawwija, kull min jidħol hawn ġewwa tiġih. O Marija, ibqa' ħares bla teda das-santwarju ta' mħabba, ta' sliem, biex għalina jkun barka mis-sema, għajn ta' tama, ta' faraġ dejjem. Naqqax li sema għażiżta ta' Pinu, ġewwa l-qlub tal-Maltin u l-Awċin, ħalli jekk int u aħna, Marija, qatt ma nkunu fil-ħsieb mifrudin.